Doktor DeMarco, insibu fil-liġi, li jem dak li għajdulu crime of passion. Sa, għaw minn ma jaqbix ma dan ukoll issa nitkellmu fuq crime of passion, xifisser fil-liġi? Għadna nitkellmu fuq il-passjoni istantanja, ma passjoni istantanja mhux għax tara l-mara tiegħek libset qmis u qogħda tibda sawata, dik mhix passjoni istantanja. Passjoni istantanja hija meta inti bħal meta jgħidu taqa' dalma, meta wieħed jow, biex nuża klim, per eżempju, jtaqbiżu ċimga. Imma, minħabba jittrittar li bniedem ġara xi ħaġa, li bniedem raġonevoli, li bniedem normali, kieku ġrat hekk lilu kien jirrabja, kien jitlifa wkoll. Ma dini għall-passjoni istantanja, ġifieri, u lanqas miegħu ħaġa li tiġġustifika hija skużanti, hija xi ħaġa li tnaqqas mill-pena. Ma miex ħaġa li tiġġustifika. Ġifieri, xi ħadd pereżempju jidħol isib il-mara tiegħu jew ir-raġel ma xi ħadd ieħor. Dik ġifieri li tkun passjonata l-biċċa. Jekk dak il-ħin mingħajr ma biss qatt basar jara xi ħaġa hekk, jista' jkun li wieħed ġara li meta aġixxa kif aġixxa kienet minħabba passjoni istantanja, kien hemm sa xi żmien ilu in late 80s jew 90s fejn jekk xi ħadd jaqbad il-mara tiegħu ma xi ħadd dak il-ħin jaqbadha in flagrante jgħidulek u kien joqtola jew kien jeħel l-iktar siċċur ħabs. U interessanti, jekk ir-raġel jaqbad il-mara, mhux jekk il-mara taqbad ir-raġel, però ħanajlek il-kultura illum il-ġurnata qed titbiddel, it-talim qed jitbiddel, id-differenza bejn is-sessi illum qed jitbiddel. Illum jekk wieħed jmur lura fil-kodiċi ċivili tagħna qabel kien hemm li l-mara għandha tisma' mir-raġel. Fil-kodiċi ċivili tagħna qabel kien hemm li l-mara li r-raġel jagħżel id-dar u l-mara tmur tgħix fejn jagħżel ir-raġel. Din hija kultura li qiegħda titbiddel. Ħani fuq daqsxejn fuq di tal-passjoni, ta' fil-fex, Lara rajt x'imkien illi ma taqbilx il-maħħa. Jiena ma naqbilx assolutament. Tiġi bini ta' fleqda fil-liġi. Ma naqbilx assolutament, għamin għalija u li snin li naħdem issa fil-qasam ta' violenza domestika, ma qatt ma jista' jiġi ġustifikat id-diskors li kien f'mument ta' passjoni. Għamin meta kellna l-femiċidi, kull darba jekk wieħed jara retroxena, ta' kien dejjem premeditat, dana kif qalu s-sinjuri. Kien dejjem xi ħaġa li kienet issir id-dar, dejjem bil-moħbi u charming, ok? Ġifieri, jekk inti wasalt biex qed issawwad, biex qed tikkontrolla, biex qed timmanipula lil xi ħadd il-suppost ħobb, ara kif tista' qatt tiġġustifika li dak kien crime of passion? Passion hemm minħabba. Ħaġa kienet premeditata biex crime of passion. Dak li huwa premeditat ma jaqgħux taħt il-passjoni istantanja għax ismu miegħu passjoni istantanja ta' dak il-ħin xi ħaġa ġrat issa u jiena rreġa rreaġixxejt issa mhux xi ħaġa li jiena ppjanajt jew xi ħaġa li jiena ġa kontet nagħmel jew qed niġi bil-ħsieb mamul biex nagħmilha. Dik dak huwa vendetta, dak huwa omiċidju. Ġudi qalet illi jiena kelli nkunti hawn biss. Ma seta jarani ma ħadd ieħor, ma ġifieri il-fatt appuntu il-kelma jekk ma tkunx tiegħi ma tkun taħat. Jara bħala oġġett mhux bniedem ieħor bid-drittijiet sess tiegħu. Appuntu ġifieri kontra drittijiet tal-bidem tagħna. Li qed ngħid jiena u li qed jiġi ġustifikat huwa proprju dan illi għaliex Ġudi forsi tellqet u kienet ma ħadd ieħor mhux għal Ġudi seta' kien minn kien alright. Li dak wassal li jiġi jitqal bħala xi forma ta' ġustifikazzjoni li dak wassal biex jiena f'dak il-ħin u dak il-moment kelli crime of passion. Kont kienu saħna ta' moment. Li r-raġa biex tiġri hekk u kien jaf li ħajġri hekk, dak ma jiġix crime of passion. Ġifier ma nix inħaltu, to be fair ma' kulħadd żewġ kunċetti legali. Femmek xi ħaġa Peppi. U Charles għax inti għedha. Naqbel ma' Charles, naqbel ma' l-avukati tnejn, però jienu dim minn fejgħaddejna tittaddi minna biex tkun taf xi ġifieri. All right, daw jaħdmu għalina. Imma jridu jaddu minna biex ikun jafu xi ġifieri. Jiena ddew 42 years. Ħanaj thank you minn l-Enġi u l-Rasil li li għajnuni noħroġ minna. Kelli bħal toqolt Birġo li stonku tiegħi. Tela ftit. Tella, għax naf li hemm nies qegħdin jippruvaw joħorġu qed għamil xi ħaġa biha, imma titkun fija biex tkun taf xi ġifieri, qed nifhimhom il-daw, però ma naħsibx li kienu fija.
Għax kur kun fija, orrajt, għandhom l-iskola, il-iswat li tkun fih biex kun taf xi ġifieri. Iħassrek għaldejjem. Moħħok, ma tibqax li. Iħassrek għaldejjem. Jiena li kont se ngħid kien illi meta ikun hemm dat tip ta' vjolenza li bdiet issemmi s-sinjura xi l-ħaqta titkellem u l-sinjura kont. Tipikament ir-raġel ikun inti semmejt ossessjonat. Imma u oġbitni kif qalet ikun iħobbok. Imma il-mod tiegħu li huwa mod mmellaħ biex ma ngħidix bil-Malti. Imma dan għax ikun hemm problemi mentali ġifieri żgur. Ta' personalità. Ta' edukazzjoni. Kollox, mhux kollox. Kumplessità. Jiena ma narax li hemm ħabba din hija ossessjoni. Jekk inti bniedem tħobbu ma samtux. Meta jkollok xi ħadd patoloġikament. Meta jkollok xi ħadd patoloġikament. Għandu problemi l-lum najdulhom attachment problems, per eżempju, attachment disorders, jew personality disorders, dak ikun persuna sick, literalment, ġifieri moħħu mhux qed jaħdem l-imħabba tiegħu tkun possessiva għax ikun qed jibża mill-abbandun ħafna drabi. Allura kull ħaġa li tagħmel il-mara li hu jinterpreta bħala distanza. Il-biża u t-terrur tiegħu tkun lista tabbandunah. Allura jagħmel kif jara kif jagħmel biex iżomma miegħu. Akkosta kollox. Akkosta kollox. Irdu noqogħdu attenti, irdu naraw xi tfisser il-vjolenza domestika. Il-vjolenza domestika hija seta' u kontroll u possess assolut fil-persuna. Drabi assoċjata ma' mart. Mentali, problemi ta' saħħa mentali. Kull persuna li t-kommet li aggressur, li kommet li violenza. Profiling tal-aggressuri huma kollha kwestjoni li hemm saħħa mentali, forsi dik li. Mhux saħħa mentali. Ikabbar. Disorders. Personality disorders, kulħadd għandu ċertu trejtsi għana jgħidu kif li, ma tkun bażla, jiena nemmen u riċerkaturi sew, li din vera tkun bażla li persuna jażel li jkun abbużiv, ħalli ma nużux il-kelma violenza, ġifieri mhux neċessarju. Ma l-għażla li tagħmel ikkontaminata mill-personalità tiegħek. Jew ma biss pereżempju ta' sar, tagħti missier lil-rut li jipregnit bil-baby tiegħek. Il-biża' u t-terrur li tabbandunah. Kellu mara bħal dik kien jaf x'mara għandu. Il-paranoja, il-biża' li jispiċċa waħdu, il-biża' li titilqu. Jara kif jagħmel, min kollox biex iżomma miegħu. Jispiċċa joqtolha ġifieri. Joqtel għall-baby. Is-sinjura qalet. Is-sinjura qalet illi kien jgħidilha. Jekk ma tkunx tiegħi, ma tkun taħa. Jiena tila l-isptar, erba' xhur l-isptar, nġor it-tarbija tiegħu, alright, update minn Kalvari ta' 17 sena. U wu jiġri ma' n-nisa. Tanti ħobni da. Tanti kunem. Un bat wara kelli murna millu rapport u garanzija, kelli mur ġo shelter home, minn mux ħabba għommi u missiri, għax riduni, biex nkun protetta, biex ma joqtolnix. Uwejja, dik mux imħabba. Tanti hija kultura narċizista, per. Tanti hija kultura. Mux jettajdi la mħabba u xek. Mux imħabba. Jien mhux imħabba għalija, għalihom imma għalihom kif qalet is-sinjura. Hija forma ta' mħabba, ma tant ikun hemm narċiżiżmu fiha, tant ikun hemm din il-lejra u l-biża. Jħobblilu n-nifsu, jħobb is-sens ta' poter tiegħu, li dik hija l-oġġett tiegħu. Dabda mħabba tiegħu n-nifsu, sens ta' poter, sens ta' li hu għandu dal-poter. U tiġi kollha. Inħoss, tiġi kollha, għandu qasta edukazzjoni. Tu il-kultura li fejn il-raġel kim dejjem jisu maħsub li huwa superjuri, żbaljatament. Tiletnet il-fatt ta' superiorità fis-sens fiżiku u anka fis-sens ta' ekonomikament, ġeneralment, il-mara hija dipendenti fuq ir-raġel, jew inkella ma taqlax daqs ir-raġel. U allura dawn huma l-affarijiet walli li hu jħoss li għandu iktar seta' fuq il-mara. U naħseb huma ċertu affarijiet li ġalwa toqgħod. Għax jiena nipprova nifhem għaliex qattu. Mela, di domanda importanti. Ġudi, bina. Dan huwa kollu frott il-poter tal-kultura. Għax il-kultura li nitrasmettu aħna ħafna drabi inkongruenti wkoll. Jiġifieri pereżempju meta qed nitkellmu ma nafx qed naħseb fuq il-parental leave pereżempju.
l-irġiel m'għandhomx parenti li f'daqs in-nisa, għaliex le? Mela jekk irridu nittrażmettu sens eku ta' ġeneru, għaliex in-nisa u l-irġiel m'għandux ikollhom l-istess drittijiet. Qed tifhem x'inti ngħidlek, jiġifieri anke aħna bħala kultura. Dr. De Marco saqsi domanda importanti ħafna. Għaliex qattu minuta, tuniċa, għaliex qattu da' snin kollha. U wkoll jekk nieħdu ħafna minn daw il-crimes, nindunaw illi da' qabel kienu tresqu l-qorti fuq affarijiet oħra. Meta tresqu l-qorti dikinhar? Meta weħlu l-ħabs dikinhar? Ma weħlux ħafna kienu maħfura. Ok, maħfura. Jo le ma kien hemm minnhom jiena tat trattament lill-aggressur. Jiena taw trattament, jew tfajnihom u għaddijhom. Se niġu lura u tirrispondi, intom it-tnejn. Kif qattu 17-il sena taqla kuljum. Ok, mela, għandna raw dak. 10 snin. 10 snin tissaporti u 10 snin rut, 10 snin taqla, 10 xhur u 10 xhur taħbi. U taħbi, taħbi l-ommok issaqsik x'inhu ma dawk il-benġil u tgħidilha. Le dak mhuma xejn. Ħakunu ma kobin nafsi tieħor, se titkellem tal-appoġġ għax għandha x'tajdilkom. Tista' tagħmel subscribe fuq iċ-channel ta' Xarabank biex tara ħafna aktar videos tajbin bħal dawk. Ma tistax ma tagħmel subscribe. Tista' tagħmlilna like fuq dan il-video. Ma tistax tagħmlilna dislike.